Fl-1937 Giuseppe Aquilina, żagħżugħ ta' 26 sena, tarġa l-bot mill-lawrja ta' avukat mill-Munxar Għawdex, intgħażel biex jimla l-kariga ta' professur tal-Malti u l-Ilsna Orjentali fl-Università Irjali ta' Malta. Minn barra l-kariga kellha titwaqqaf ukoll il-katedra tal-Ilsien Malti. Ingħatat biss ġimgħa għal kandidati interessati biex jitfgħu l-interess u n-nomina tagħhom. Malli laqa l-kariga Aquilina salpa lejn Londra sabiex ikompli l-istudji tiegħu fl-Ilsna Semitiċi fl-Università ta' Londra. It-tkomplija tal-istudju kienet waħda mill-kundizzjonijiet li saret għas-sejħa. Dakinhar li tela għal Londra, Aquilina nħarġitlu in-nomina ta' professur. Kellu salarju ta' 137 lira sterlina fis-sena. David Marshall, iktar tard mill-kollegi ta' Aquilina, sostna li għal-bidu Aquilina kienet jaħsibha jieħux il-kariga jew le ta' professur tal-Malti. Fost l-oħrajn, Aquilina kienet jibża li jekk il-Partit Nazzjonalista jitla fil-gvern, allura seta' jispiċċa mingħajr impjieg. Skont Marshall kien il-Monsinjur Professur Sajdon li ipperswadih biex jaċċetta il-kariga. U Marshall jgħidilna Aquilina li tera għal kors Londra bit-titlu ta' professur mingħajr ma kellu dottorat. L-applikazzjonijiet ta' Aquilina għal professur tal-Malti sabet appoġġ minn Dunkarm, il-poeta nazzjonali, Lorraine Ropa, referenza li kittiba f'żewġ linji bil-Franċiż, il-professur Pietru Paul Sajdon, il-famuż Owen Fogarty u kif ukoll Dunkarm Farrugia. Barra Aquilina kienu tefgħu in-nomina tagħhom Nino Cremona, Ibi Vella, il-magħruf awtur tal-ġabra ta' Ward, ir-reverendu Tew Marelf li fl-1937 kien sar professur tal-patrioloġija u li kien miet fi żmien it-tieni gwerra dinjija mirdum f'daru mal-Kodba, u l-avukat Giuseppe Mikallef minn Għawdex. Mikallef kien favur ukoll li l-Università twaqqaf katedra tal-Malti. L-ixjaħ wieħed tal-kariga kien is-Surnin Cremona, kellu 57 sena u mill-lider kien ħalih li l-kariga ma ħadixu. Fil-fatt f'konverzazzjoni li kellu ma' Giuseppe Cardona jgħidilna li Nino Cremona kienet jistenna jew aħjar jgħidlu ħafna kienu qed jistennew li l-katedra tal-Malti kienet se tmiss lilu billi hu kien l-iktar wieħed anzjan u fiħdan l-għaqda, ġifieri fiħdan l-Akkademja tal-Malti, kien l-iktar li ħadem għar-regoli tal-grammatika. Interessanti wkoll li kontemporanju ma' Aquilina kien hemm student ieħor, il-Perit Mintoff. Il-Perit Mintoff li minn Bormla bħal Aquilina wkoll ikompli l-istudji tiegħu l-Ingilterra għal xi żmien Aquilina kien jgħix il-Birgu. U fl-autobiografija tiegħu li ġiet ippubblikata wara mewtu, il-Perit Mintoff isostni li Aquilina għażel il-Malti meta seta' jagħżel li jgħix mill-liġi u kien jagħmel iktar flus jgħidilna. Skont Mintoff, Aquilina laħaq fejn laħaq grazzi għal Sajdon u għal Fogarty. Interessanti li fis-sena akademika 1939-1940 il-Malti daħal f'dak li kien magħruf bħala l-Intermediate Course bħala Compulsory Subject, imma ma kienx daħal għall-eżami finali tal-grad Bachelor of Arts. Qed nikkwota hawnhekk lil Mary Rose Gatt. Brinkat jgħidilna li kien bis-saħħa tal-professur Aquilina li il-Malti daħal fil-kors preparatorju jew intermedjarju għal studenti tal-Fakultà tal-Arti, tal-Liġi, tat-Teoloġija, tal-Inġinerija u anki tal-Mediċina. U għazmin ukoll meta fl-Università ta' Malta ma tantx jidher li kien hemm rispett lejn il-Malti għaliex anki minħabba d-dominanza ta' żewġ dipartimenti oħrajn l-Ingliż u Italjan. Però interessanti, pereżempju l-professur De Bono
min-naħa ta' xjenza dana kien jemmel li la il-Malti u lanqas l-Ingliż ma kienu ta' għajnuna għax-xjenza u għall-mediċina. Il-gwerra ħolqot sitwazzjoni unika fejn id-dipartiment jew il-katedra damet ma tibda tiffunzjona. Biss kien hemm żmien meta l-lezzjonijiet kienu kellhom jitwafqu, kien hemm żminijiet oħrajn meta pereżempju minn dan il-post l-Università timxi għal kannirja tal-Kunvent ta' San Dominku il-Belt u għandna anke ritratti tal-istudenti qegħdin jagħmlu l-eżamijiet fl-istess post u l-lezzjonijiet kienu twafqu għal kollox fil-21 ta' Jannar tal-1941. U dokument li hemm fil-librerija tal-Università jagħti dettalji wkoll ta' kif dawn l-istudenti kienu inqabdu bil-lieva, intefgħu ir-rikażli u kien hemm xewqa mir-rettur Galja li jmur jara l-istudenti imma ma tawx permess. Ikun żbaljat jekk nimmaġinaw li kif Aquilina niżel minn Londra fl-1940 id-dipartiment beda jiffunzjona. Fil-fatt, l-ewwel nett kien għadha ma daħlitx il-kunċett ta' professur full-time u Aquilina kien jaqsam ħinu bejn l-Università u Għawdex fejn nafu li kien jaħdem ta' avukat. Patri Fenek jirrakkonta li Aquilina beda jgħallem il-Malti bħala suġġett obbligatorju fl-ewwel sena tal-kors intermedjarju tal-Fakultà tal-Letteratura. Din il-fakultà kellha 3 korsijiet. 2 minnhom kellhom l-iskop li waslu l-istudenti biex jikkwalifikaw għadħul fil-Fakultà tal-Liġi u dik tat-Teoloġija u l-kors liħor kien iwassal għal baċellerat. Imma sa dan iż-żmien l-istudenti kienu għadhom ma jistgħux jieħdu l-Malti bħala suġġett ewlieni. Aquilina mbagħad iddaħħal bosta riformi f'dan il-kors fejn anki jintroduċi l-istudji filoloġiċi, fonoloġiċi u storiċi fuq bażi komparattiva. L-ewwel kors per se tal-baċellerat bl-unuri fil-Malti jidher li fetaħ fl-1948. Dik is-sena il-Malti daħal ukoll fil-kors tal-BA General. Kif jgħidilna Mario Kassar kellhom però jgħaddu 5 snin oħra sakemm inkiteb l-ewwel student fil-kors tal-baċellerat fl-unuri bil-Malti. Il-professur Manuel Missut għandu interpretazzjoni interessanti għaliex dan il-perjodu jidher inattiv. Fi kliemu dak iż-żmien il-letturi universitarji kienu jiġru ħafna wara l-istudenti biex wara is-sentejn intermediate jidħlulhom għall-unuri fis-suġġett tagħhom u mhux f'taħat ieħor. U għannifsu irrakkuntali li għadda mill-istess esperjenza wara li ma aċċettax li jidħol għal-Latin li dak iż-żmien il-kap tad-dipartiment kien Monsignor Edward Coleiro. Kieku forsi llum Manuel Wise of ma nafx. Marshall ukoll fl-1948 sab li interessanti kien beda l-kors tal-Bieduk fejn kien jidħol fih it-talim tal-Malti. Il-kors kien imqassam fuq 4 snin u kien jagħlaq bl-eżamijiet finali u teżi. Fl-ewwel sena l-istudenti kienu jiġu malma l-Ingliż, il-Malti, ix-xjenza ġenerali u kienu jażlu 2 suġġetti mill-lista li kien fiha l-istorja, il-ġeografija, il-matematika, lingwa jew il-Latin. Fit-tieni sena mbagħad is-suġġetti kienu l-Ingliż b'enfasi fuq l-istorja soċjali Ingliża u il-Malti. Però mill-lider dan il-kors skont Marshall ma irnexxiex u ma reġax sar. Interessanti wkoll li ikun Aquilina li jissuġġerixxi li l-korsijiet fil-fakultà tal-arti jitwafqu fuq il-linji Ingliżi fejn jidħlu l-BA, l-MA u d-dottorati. Fil-fatt dawn id-deċiżjonijiet isseħħu fl-1948. Kurzità interessanti fl-1950 l-Università ta' Oxford offrit il-Malti fil-livell tal-GCE u ftit wara s-suġġett ġie offrut ukoll mill-Università ta' Londra. Joħroġ li Emanuel Ellul kien l-ewwel student li kiseb il-grad ta' BA bl-unuri fil-Malti mill-Università ta' Malta, dan kien fl-1955. Ellul kien minn Birkirkara, kien jgħallem il-Malti fl-Iskola Teknika ta' Raħal Ġdid. Student bikri ieħor tad-Dipartiment tal-Malti kien Ivo Galja, Belti u bin Spiżjar li kien jgħallem il-Malti
il-liċeo fil-Ħamrun, mill-lider kien magħruf mal-istudenti tiegħu bħala l-Bufula. Mbagħad iggradwaw mill-istess kors José Cardona, Eduardo Fenech, il-Patri Agostinjan u Joseph Vella. Warahom kien daħal għal-kors il-professur Manuel Mifsud. Interessanti li Manuel kien student fil-kors ta' filgħodu għalkemm kien spiċċa jattendi fil-għaxija mal-istudenti l-oħrajn peress li kien student waħdu filgħodu. Fil-lista tal-istudenti bikrin identifikajna nies il-konna fuqhom bħal Joe Zammit Manġon, Michael A. Sant, Joe Zammit Chantar, Mary Rose Gatt, Eric Gatt, JJ Camilleri, George Dublesin u Paul Kaminzuli. Fi kliem Manuel Mifsud jien kont l-ewwel student tal-ġurnata fid-dipartiment u niftakar li sħabi kienu rawa bi kbira għasa dak iż-żmien il-kors tal-Malti kien meqjus addenda li kienu jagħmluha xi għalliema interessati li jkunu daħlu jgħalmu bil-matrikola avvanzata u x'aktarx bil-kors tal-kulleġġ tal-għalliema biex jiksbu grad universitarju fis-suġġett u jsaħħu l-pożizzjoni tagħhom. Manuel fost il-letturi, apparti l-Aquilina, jisemmi lil Joe Vella, lil José Cardona u Eduardo Fenech. Interessanti li Vella kien għamel teżi fuq l-element Libjan fil-Malti. Mbagħad José Cardona jkun l-ewwel wieħed li jagħmel l-ewwel MA fil-Malti. Interessanti li kienet inħolqot ftit tal-polemika żgħira għaliex Aquilina kien xtaq bord ta' 4 eżaminaturi għaliex huwa propona li barra u jkun hemm José Cassar Policino, Nino Cremona li dan iż-żmien l-Università kienet tagħtu wkoll l-honoris causa u ċertu Dr. Pierre Kakija bħala eżaminatur barrani. L-argument ta' Aquilina kien li jekk din it-teżi speċi tkun ippubblikata u nafu li Cardona kien kiteb dwar Dunkarm speċi jkollha iktar saħħa. Però kienu nqatet li jimxu mar-regoli stabiliti u jkollu żewġ eżaminaturi. Jkunu Aquilina u Cassar Policino. Ma nafx illum jekk hux possibbli li ssir, imma il-vajva tat-teżi kienet saret fir-residenza ta' José Aquilina minħabba li Cassar Policino kien ilu xar bis-siklif. M'għandix ħafna ħin, però forsi interessanti il-programm tat-talim għalmenu mix-xhieda għalmenu mix-xhieda ta' Manuel Mifsud. Mela, il-programm kien jitqassamek, storja soċjali fejn il-lettur kien José Cassar Policino. Interessanti li kien hemm żmien meta anki l-istudenti kienu jitraskrivu dawn il-lezzjonijiet u anki jittajpjawhom u ibijawhom 4 ċenteżmi tal-lira Maltija. Fi kliem Manuel dawn kienu lezzjonijiet sbieħ ħafna. Interessanti wkoll li kienu lezzjonijiet dwar l-arkeoloġija Maltija mill-kuratur tal-Mużew FX Mallija. Il-professur Giuseppe Gallia kien jagħmel kors dwar l-istorja tal-lingwa u kien jesponi wkoll l-istudenti għal kodba antiki marbuta mal-Malti. Kors ieħor kien dwar l-istorja tal-edukazzjoni f'Malta u lettur kien Paolo Pace li mażmien kien ukoll EO tal-Malti u ovvjament fil-kors kien hemm it-talim tal-Arbi. Xi ħaġa li donnu Aquilina kien jieħu gost jagħmel fil-lezzjonijiet li huwa kien jagħmel li ħafna drabi kien isemma xi recording waqt il-lezzjonijiet tiegħu u bosta drabi qabel jibda jindaq dan ir-reel kien jagħmel introduzzjoni qasira dwar il-kontenut u aktarx kien ikun qed jippassiġġa minnaħa għall-oħra. U darba li mbagħad kien jitlaq ir-reel kien joħroġ u hemm stejjer anki ta' studenti tiegħu li kienu joħorġu warajh u jmorru fil-kantin jieħdu kafè, jiltaqgħu miegħu isaqsuh isaqsihom tal-liema sena huma imma b'xi mod jiskappawlu. Manuel qalli wkoll li pereżempju Aquilina kien jistieden lill-kittieba Maltin biex jindirizzawhom waqt il-kors, imma mill-lider lill-poeta Awċi sieħbu George Pisani qatt ma stiednu
U hemm ħiel ukoll li forsi anki relazzjoni ma' Diakono ma jidirx li kienet daqstan tajba minkejja li Diakono kien lecturer b'mod regolari. Sa da żmien għadu ma kienx hawn allura ammont fiss ta' lezzjonijiet li wieħed kellu jagħmel. Forsi xieraq insemmu wkoll uħud mis-segretarji li kellu, Aquilina kellu 2, Mary Borch pereżempju, Lumaxa u Rose Aġus. Aquilina fi kliem Manuel Mifsud kellu l-kapaċità li ma jaħliq ebda riżorsa li tasal għandu mill-lider sa darba minnhom Rose kienet anki ftakret xi taqbiliet u Aquilina kien anki pubblika studju fuq dawn it-taqbiliet. Però interessanti għal dak iż-żminijiet żgur ma kienx normali li l-professur ikollu żewġ segretarji. Waħda minnhom kienet speċifikament ta' riċerka u din Aquilina jgħid anki fil-korrispondenza u interessanti meta xi waħda minnhom din kienet tkun bil-lif jew marida Aquilina kien jippretendi li jkun hemm xi ħadd li jistostitwiha bi speċi ma jintilifx ovvjament il-ħin. Interessanti għalina kien Aquilina fil-fatt li anki jintroduċi fil-kors il-kunċett ta' teżi skont David Marshall. Il-Malti kien l-ewwel suġġett fil-Fakultà tal-Arti li bdew it-teżijiet. Interessanti li għatem anke għada teżisti korrispondenza ta' studenti li jinkwitaw għaliex pereżempju id-daqs bejn riga u oħra ma tkunx l-istess minn kitab l-Aquilina jekk ix problema liħ li jibdel it-tip ta' karti għax ma sabx jixtri. U qabel ma jigradwaw l-istudenti normalment kienu rridu jħallu żewġ teżijiet. Interessanti wkoll li fl-1963 Aquilina iddaħħal il-kunċett tal-eżaminatur estern kif kien jiġri fis-suġġetti l-oħrajn anke fil-Fakultà tal-Arti. L-ewwel wieħed kien Dr. Pierre Kakija. Jidher ukoll li għal xi żmien Kakija kien anki jikkoreġi l-karti tal-arbi u Aquilina kien anki jibatomlu bil-posta. Ma nafx illum taffordjawx tibatu. Somma, teżijiet tibatuhom bil-posta nimmaġina. Interessanti wkoll li Aquilina kien xtaq u din naħseb hija interessanti u b'xi mod naħseb id-dipartiment illum jagħmilha wkoll li t-teżijiet tajbin tal-istudenti fil-Malti u l-MA jiġu pubblikati mill-Università. Fil-fatt f'korrispondenza li kien bat li rettur kien qallu li dawn it-tip ta' kodba għawaġ kbira għalihom u kien konvint insomma li ibijaw. Però r-rettur ma kienx qabel ma dik il-proposta fil-fatt qallu impractical u uneconomic. U fil-fatt issuġġerilu biex juża il-Journal of the Faculty of Arts u l-journals l-oħrajn u jagħmel speċi ta' summary. Forsi nagħlaq b'din, pereżempju fil-files ta' Aquilina hemm diversi talbiet li rettur Edwin Borch Costanzi biex ikollu iktar staff ħalli dawn ikunu jistgħu jgħallmu lill-istudenti tiegħu. Pereżempju fil-1969 fil-lista naraw li Kassar Policino kien se jagħmel 16 lezzjoni, Giuseppe Diacono 6, Francis Mallija 6, ċertu Bonello 6 u 6 oħra kellhom jingħataw interessanti minn Gottfried Wettinger li kien jgħallem l-istorja soċjali. Grazzi għal-riċerka ta' David Marshall għandna wkoll idea ta' kif kien inqassam is-sillabu, pereżempju bejn it-68 u l-71. Mhux se noqgħod nidħol f'ħafna dettalji. Però ġifieri anki t-tip ta' kodba li kien jippretendi li l-istudenti jaqraw u ovvjament jippreparaw fuqhom. Interessanti li wkoll Aquilina kien xtaq l-Università twaqqaf illum jeżisti l-Istitut ta' Studji Maltin għaliex hu kien jemmen li l-Malti għandu jkun integrat anki ma' suġġetti oħrajn. Ħanqaf hawnhekk, preparajt ħafna iżjed imma ovvjament il-ħin jikmandaw. Naħseb la din ir-riċerka tkun ippubblikata jistgħu joħorġu ħafna affarijiet oħrajn interessanti. Grazzi lilkom.